L-4 filgħodu beda jinstema' l-ġuri fil-konfront ta' Etienne Bartolo magħruf bħala l-Vojt huwa qed jiġi akkużat bl-omiċidju ta' Roderick Grech f'Marzu tal-2017. Il-ġuri kien mistenni jibda l-bieraħ filgħodu madankollu 3 persuni li kienu maħtura bħala ġurati ġew eżentati. Il-proċess kompla llum fejn inħattru 12 il-ġurat u beda l-proċess tal-ġuri. Fil-bidu tal-ġuri l-imħallef Consuelo Xeri Herrera indirizzat lil ġurati u qaltilhom li huma se jagħtu l-verdett tagħhom wara li jkunu semgħu u wiżnu dak kollu se jkun qed jingħad fil-qorti. Il-prosekuzzjoni se tkun immexxija mill-avukati Kevin Valletta u Marija Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Niġerjan ta' 32 sena inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mexli l-ħadd li għadda ikkaġuna ġrieħi gravi lill-eks sieħba tiegħu f'każ ta' vjolenza domestika f'Raħal Ġdid. L-avukat Joey Reno Vella li dera l-familja qal li l-akkużat huwa perikolus. Il-qorti ma laqitx it-talba tal-akkużat biex jingħata l-ħelsien mill-arrest. Kevin Attar ta' 43 sena mill-Ħamrun ingħata l-libertà provizorja wara li wieġeb mhux ħati li wettaq ġrieħi gravi f'wiċċ raġel ieħor f'argument quddiem il-bieb tal-qorti. Attar ġie mixli wkoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest f'każ separat u li kiser il-paċi pubblika. Il-Maġistrat Gabriella Vella ordnat il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 5,000 euro u ordnat lir-raġel biex ma jersaqx lejn il-vittma. Libjan ta' 27 sena baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li wettaq 4 serqiet minn fuq dajjes. Il-każ seħħ bejn Diċembru u Jannar li għadda. Huwa kien akkużat li seraq b'aktar minn 2,000 euro minn fuq kull dajsa u li għamel ħsara fuq l-istess dajjes. Żagħżugħ Kolombjan ta' 17-il sena li jgħix San Juan ġie kkundannat 9 xhur ħabs sospiżi għal sena wara li nstab ħati li wadda b'skuter li kera fil-baħar. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn it-3 u l-4 meta l-akkużat u sħabu kienu fis-sakra. Iż-żagħżugħ ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u l-qorti ordnatlu jħallas il fuq minn 2,400 euro lil Malta Public Transport sa 23 ta' Marzu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.